mhix faċli xejn għall-familja li taċċetta sentenza u kwalunkwa sentenza fil-verità li qatt ma tista' tkun ġusta, qatt biżejjed, qatt ma tista' tikkumpensa ħajja mitlufa b'mod inturtament. Kienu dawn l-ewwel kliem li l-isnet Alessia Cilja Portelli oħt Bernice Cilja fuq l-adba tal-qorti, mumenti biss wara li ngħatat is-sentenza tal-ewwel femiċidju f'Malta. Fil-qorti l-erba' filgħodu Rodrik Kassar ta' 44 sena intbat 40 sena ħabs wara li ammetta li qatel lil martu Bernice 3 snin ilu. Matul il-kumpilazzjoni tax-xhieda li nagħlqet f'sena u nofs ħareġ kif Cilja kienet ilha tibża li Kassar se joqtolha u 5 xhur qabel kienet għamlet rapport lill-Pulizija. Filmati minn kameras tas-sigurtà preżentati mill-prosekuzzjoni kienu juru li l-Kassar jispara lejn Cilja u jaħrab minn fuq il-post. Fawla numru 22 li mħallef Neville Camilleri staqsa lil Rodrik Kassar jekk huwiex ħati wara l-infurmah li jekk jammetti jeħel 40 sena priġunerija u multa. Rodrik Kassar iddikjara li huwa ħati għall akkużi kollha li ġie mixlibihom u kien mal-mument tal-ewwel ammissjoni taħtija tiegħu illi l-qraba ta' Bernice li kienu preżenti kollha fl-awla lebsin l-iswed infaqgħu jibku. Wara l-ewwel ammissjoni l-qorti ordnat li l-kawża tkun posposta l-ftit ħin biex tagħti ċans lill-imputat jerġa' jaħsibha. Meta komplet l-avukat Marita Paġdimek infurmat lill-qorti li l-parti ċivili hija konxja ta' rikors konġunt u fiċ-ċirkostanzi tal-każ ħasset li kellha tbaxxira sal dak imsemmi fih. L-akkużat reġa' kkonferma l-ammissjoni taħtija tiegħu għall-akkużi kollha wara li kkonferma li kellu biżżejjed żmien biex jikkunsidra t-tweġiba tiegħu u li jifhem il-konsegwenzi legali tad-dikjerazzjoni tiegħu. Floti tas-sentenza li mħallef ikkundanna b'mod aħraġ dak li l-akkużat wettaq. Waqt li sabitu ħati l-qorti kundannatu għal perjodu 40 sena priġunerija u multa, filwaqt li jrid iħallas ukoll aktar minn 36,000 euro fi spejjeż tal-qorti fi żmien sentejn. Kassar kien mistenni għad-diġuri fil-bidu ta' Diċembru iżda fi żvolta fl-aħħar jiem iddeċida li jammetti għall-akkużi u sar patteġġament bejn il-prosekuzzjoni u l-qraba ta' Cilja fuq il-pena. Wara li ngħatat is-sentenza oħt Bernice appellat mal-midja quddiem il-qorti biex in-nies illum jitkellmu fuq Bernice. Nistidinkom titkellmu mhux essaġġ fuq is-sentenza u fuq l-akkużat li issa m'għadux akkużat imma ħati. Imma titkellmu fuq Bernice, tfakru min kienet Bernice, hemm barra tkellmu fuq Bernice. F'dan l-istess xahar li ninsabu fih bħalissa ta' 3 snin ilu meta hawnhekk fil-qasam industrijali ta' Kordin Bernice inqatlet kisa ħubieret btiri ta' senter mill-ekstra ġel tagħha waqt li kienet sejra x-xogħol. L-ebda sentenza mħaġġib lura lil Bernice, l-ebda sentenza mħatati li ġiex titfal li ta' età tenera ta' 5 snin u 8 snin saru jafu xi tfisser l-ar krudiltà umana. Rodrik Kassar kien l-ewwel persuna f'Malta li ġie akkużat f'emiċidju volontarju. Dan ir-reati kostitwixxi forma aggravata tal-qtil wara l-emendi fil-kodiċi kriminali li daħlu fis-seħħ fl-2022. Id-difiża kienet imexxija mill-avukat Arte Razzopardi waqt li l-prosekuzzjoni tmexxiet mill-avukati Ant Nivella, Kejli Bonnet u l-ispetturi Xampon u Wayne Camilleri. Għall-qraba tal-vittma deru l-avukati Marita Paġdimek u Enriku Tajjer Gallia.